Kollox kien fidejn Konrad Mizzi fil-waqt li jidher li kollox kien maħdum bit-silla minn qabel. Kien dan il-punt ewlieni li ħareġ minn analiżi li saret mill-Gazzetta tal-Ħadd illum fejn kien analizzat ir-rapport ippubblikat mill-Awditur Ġenerali dwar dak kollu li jdur mal-isptarijiet pubbliċi li nataw fidejn il-Vitals Global Healthcare għal 99 sena sħaħ. Din l-analiżi titfa' l-attenzjoni tagħha fuq is-saga li għad trid tinħall li ma saga jkobba maquda waħda sew b'ħafna mistoqsijiet u tubi. L-ewwel punt kien li l-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa ta' dak iż-żmien, Konrad Mizzi, qatt ma kkonsulta dwar dan il-ftehim tant importanti ma' terzi persuni, fosthom is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern. Saħansitra lanqas il-kabinett ma kien informat b'mod tajjeb dwar dan il-proġett. B'hekk minkejja li nħarġu miljuni mit-taxxi tal-poplu, il-Ministeru tal-Finanzi la kien jaf la kien ikkonsultat u lanqas kien ipprovdut biżżejjed informazzjoni fuq il-proċess. It-tieni punt li sar kien il-fatt li jidher li kollox kien maħdum u ppjanat minn qabel, anke jekk provaw iġibuha tidher li l-proċess ta' min se jieħu l-isptarijiet kien wieħed kompetittiv. Dan fil-waqt li il-fatt li l-Gvern ta' Joseph Muscat dejjem irrifjuta li jgħaddi r-rapport lill-Awditur Ġenerali jkompli jitfadel l-ikraħ dwar l-intenzjonijiet li saru fid-dawl ta' dan il-ftehim. Punt ieħor li sar kien dak dwar id-due diligence, jiġifieri li dawk kollha li juru interess għandhom jiġu studjati dwar il-passat tagħhom qabel jingħataw it-tender. Madankollu l-Awditur Ġenerali jisħaq li dan kien wieħed pjuttost fir, filwaqt li għar-raġuni li ħadd għadu ma jaf minkejja r-rikjesta l-proposti kienet tgħid li l-enfitewsi kien ta' 30 sena, il-Vitals ħaduh għal 99 sena. L-istess ingħata r-rapport tal-viabilità il-kelma fqir. L-Awditur Ġenerali kwota il-minuti tal-laqgħa ta' Project Malta fl-2014, bosta xhur qabel biss inħarġet rikjesta l-proposti. Punt ieħor li tqajjeb kien it-tħassib serju ta' nuqqas ta' awtorizzazzjonijiet għal konċessjoni ta' isptarijiet pubbliċi, fejn dawn l-isptarijiet jiġu mgħoddija lil terzi mingħajr ħadd ma jassumi responsabbiltà għal din id-deċiżjoni. Iżda dan mhux biss, minkejja l-isptarijiet ingħataw f'idejn il-privat, ir-riskju baqa' xorta waħda fuq il-Gvern. Dan hekk kif il-Vitals għandha garanzija ta' dħul mill-Gvern irrispettivament mill-bidliet fil-prezzijiet determinati mis-suq. L-aħħar punt li sar mill-Gazzetta kien il-fatt ta' gideb fid-dawl ta' dan il-ftehim li ġie iffirmat minn persuna li l-kumpanija tiegħu sfat falluta iżda hu baqa' jinsisti li ma fallitx.